Għal-kandidat tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, il-Prim Ministru Robert Abela u l-eks Prim Ministru Joseph Muscat mamlux ġit lil Malta. Huwa għal dan waqt li kienet jiġi intervistat fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista fis-sfond tal-elezzjoni għal-kap li fadlila inqas minn ġimgħa. Mistoqsi min huma l-Prim Ministri li jispiraw Adrian Delija u ġepek. Tisemmejt il-Prim Ministri, Adrian Delija, l-ispirazzjoni ta' Prim Ministru ċertament mhuwiex Prim Ministru Robert Abela u Prim Ministru Joseph Muscat. Imma aħna jiena inħares lej il-Prim Ministri illi għamlu ġid kbir lil pajjiżna. Sa dan it-tant huwa kompla bil-kampanja ta' botti kontra Bernard Grech. Dan kif huwa fatt magħruf li Roberta Metsola hija parti mill-kampanja ta' Delija u għandha qatab kbira l Grech li bir-riżenja tiegħu irrovina l-pjanijiet politiċi ta' Metsola. Il-botta ta' Delija waslet forma ta' referenza għal dak li kien Alex deputat nazzjonalista Mario Gallia fejn għal-aktar minn darba sostna li Bernard Grech u l-klikka tiegħu kienu qalulu li huwa skadut. Fil-fatt Mario Gallia ma kienx ikkontesta bħala kandidat għall-elezzjoni tal-2022 u xi ħadd qrib Bernard Grech kien qallu biex joqgħod id-dar jibla l-pilloli li jagħtih il-psikjatra. Għamilt ħafna aċċenn fuq illi l-persuni l-individwi m'għandhomx expiry date. Qisu wara ċerta żmien daw ma jibqgħux validi. Sa dan it-tant il-kandidat Alex Borg li wkoll qed jaspira li jkun kap tal-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra mar fuq in-nett wiegħed li jagħmel affarijiet li effettivament diġà saru jew qegħdin jitwettqu minn Gvern Laburista. Għat-tieni darba huwa qal li se jindirizza l-anomalija tal-pensjoni ta' dawk li twildu qabel l-1962. Gvern Nazzjonalista immexxi minni inwiegħed li l-inġustizzja li hemm għal dawk li jaqgħu l-pensjonijiet ta' qabel l-1962 tieqaf ma jibqax din l-inġustizzja, kull min ħallas kontribuzzjonijiet tul ħajtu jaqla l-istess, ma jkunx hemm din l-inġustizzja tieqaf immedjatament. Li ma qalx Borg li din l-anomalija kien fil-fatt ħoloq għall-Partit Nazzjonalista stess fl-2006 u li fil-fatt diġà qed tiġi indirizzata. Minn barra hekk Borg qal li se jkun qed jipproponi l-iskema diġà eżistenti tal-equity sharing fejn il-Gvern qed jgħin lill-persuni li se jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Però hawnhekk Borg mar żmerġ ukoll għaliex fil-fatt ftit ta' xhur ilu Gvern Laburista wessa din il-miżura għal dawk tal-fuq minn 25 sena. Ipproponejt din l-equity sharing model fejn il-Gvern iħallas nofs id-depożitu tal-persuni li jkun ħajxtru l-ewwel post tagħhom imbagħad iħallsuhom eventwalment mingħajr interessi fuq medda ta' żmien. Jew inkella jista' jkun ukoll il-Gvern jixtri nofs il-post tiegħek imbagħad eventwalment inti tixtri lura dik ix-xer tal-Gvern mingħajr interessi fuq medda ta' żmien.